18 ta' Jannar, Santa Margherita tal-Ungerija, Verġni, għexet bejn l-1242 u l-1270. Din il-qaddisa kienet bint ir-re Twajjeb Bala Erba tal-Ungerija, imrobbija mis-Sorijiet Dominikani fil-kunvent li kien bena missiera fil-gżira ta' Santa Margherita f'Danubju, ħdejn Buda. Ipprofessat soru ta' 12 sena. Għalkemm kienet għadha żgħira, kienet tgħaddi lil kulħadd fid-devozzjoni u kellha bosta deriet mis-sema. Kien il-gost tagħha li taqdi lil kulħadd. Qatt ma kienet titkellem fuqha nnifisha, anzi kien jiddispjaċiha li ma kienitx imwielda minn ġenituri fqar. Il-pratika tal-mortifikazzjoni kienet għall-qalba ferm, hekk li ma kienitx tikxef il-mart li kienet issofri biex ma tiġix meħlusa mill-osservanza tar-regolamenti. Kellha devozzjoni kbira lejn il-Kurċifiss u kienet ta' sikwiet dbuż salib żgħir li kellha fuqha. Ix-xewqa tagħha kienet titlob quddiem l-artal tal-Kurċifiss. L-isem ta' Ġesu kien dejjem fuq xuftejha. Spiss kienet tintilef minn sensija quddiem Ġesu sagramentat, speċjalment waqt il-quddiesa u meta kienet tilqa' f'qalbha lil Ġesu, kienet tgħaddi lejl fit-talb. Il-firħ tagħha fil-festi tal-Madonna kien jidher fuq wiċċha u kienet tonurhom bir-reċita tal-Uffiċċju tal-Madonna fil-ġranet kollha tal-Ottava. Jekk xi ħadd kien juri ruħu offis magħha, kienet tinxteħed qarkub tagħha titlob maħfra. Hija mietet kif kienet ħabbret fit-28 ta' Jannar tas-sena 1271 wara marda qasira. Interessanti li il-maġġoranza tal-qaddisin kienu jgħaddu ħinhom quddiem Ġesu Kurċifiss, jimmeditaw il-pjagi divini tiegħu. Santa Margherita tal-Ungerija hija waħda minn dawn li qarfet fis-salib tal-Mulej l-ogħla qatt ta' mħabba safja min-naħa tal-iben ta' Alla, u l-ħajja li għexet kienet tweġiba għal din it-tip ta' mħabba li laqet minn għand Ġesu li żammitu baruż divin tagħha. Is-salib hu s-sinjal il-kbir tal-fidwa, fuqu Ġesu taħajtu b'fidwa għal kotra. Il-figura ta' Ġesu fuq is-salib għandha tkun iċ-ċentru tar-riflessjoni ta' kull Nisrani. San George Preka jgħid li l-Kurċifiss huwa l-ktieb il-kbir. Infatti, Ġesu msallab huwa mera doppja, jurina l-imħabba ta' Alla għalina u fih nistgħu naraw ukoll sa fejn tasal l-imħabba tagħna. Idejn il-Kurċifiss. Il-pali ta' indejn Ġesu huma mtaqbin, minfudin bl-imsiemer. Idejn Ġesu huma miftuħin beraħ, lesti biex ikomplu jqassmu l-imħabba kif dejjem għamel matul ħajtu. Huma idejn li jaħdmu fix-xogħol tal-injam meta kien għadu d-dar, u mbagħad biex ifejjaq il-mart, jimla bil-kuraġġ, ibierek. Issa ħares ftit lejn idejk. Taħseb li jdejk huma miftuħin jew magħluqin? Huma jdejn ġenerużi jaqsmu mal-oħrajn jew huma jdejn magħluqin u marsusin iżommu kollox għalihom u ma jridu jagħtu xejn lil ħadd? Tħoss li int ġeneruż mal-oħrajn? Tħossok lest tgħin lill-oħrajn? Idejk huma biżla jew dejjem fil-but għaż-żinien ma jridu jagħmlu xejn? Dmirijietek id-dar, l-iskola fuq il-post tax-xogħol twettaqhom sewwa jew taħrabhom. Riġlejn il-Kurċifiss. Riġlejn Ġesu ma jistgħux jitħarku huma waħlin mal-ewda. Imma kemm mili terqu dawn ir-riġlejn. Ġesu kien dejjem jivvjaġġa jdur minn post tal-ieħor iwassal l-aħbar tas-salvazzjoni. Issa ħoss ftit riġlejk mal-art. Taħseb li bħalissa miexi kif suppost wara Ġesu? Jew kultant toħroġ barra mit-triq? U meta tkun miexi wara Ġesu,
Dan qed tagħmlu bil-ferħ jew b'ħafna tqanżieħ. Bliema ħeġġa tmur l-quddies tal-ħadd. Tħossok miexi fit-triq tal-Vanġelu jew qed twebbes rasek u tagħmel dak li jogħġob lilek. Tħossok qiegħed tikber u timmatura jew għadek iġġib ruħek ta' tifel jew tifla żgħira. Kapaċi tirreżisti lil min iħajrek għal ħażen jew tagħmel bħall oħrajn għax tibża li jitqu bik. Fomm il-kurċifiss. Ġesu għandu ħalqu niexef, bilaċċ, jisquh il-ħall u jħoss it-toma tal-mor. Minn dak l-istess fomm joħroġ kliem ta' talb u ta' maħfra. Imma joħroġ ukoll il-krib ta' tbatija kbira li kien qiegħed iġarrab. Matul ħajtu kollha Ġesu uża fommu biex iħabbar is-saltna ta' Alla, biex jgħallem, biex ixandar il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, biex jistqar il-verità, biex ifarraġ. Issa prova ftakar ftit x'joħroġ minn fommok. Kif titkellem? Xi kliem tuża? Kliemek iġib il-ħbiberija jew il-ġlied. Ġieli tweġġa' lil xi ħadd b'dak li tgħid. Tieħu gost toffendi u tajjar? Hemm xi ħadd minn sħabek li tħobb twaqqgħu għaċ-ċajt? Kemm int sinċir fi kliemek? Tgħid il-verità jew tinħeba wara l-gideb? Ġieli tgħid kliem baxx jew doppju sens biex turi kemm taf jew forsi biex iddaħħaq lil sħabek? Tidaj? Meta xi ħadd ma jaqbilx miegħek jew forsi xi ħadd tal-familja tiegħek stess iwissik, kif tirrispondihom? Blajjat? Taf titlob skuża jew maħfra meta tiżbalja? Taf taħfer lil min ikun offendiek? Tħobb titkellem ma' Ġesu fit-talb, fil-quddiesa ta' kuljum u tal-ħadd? Jew kultant tinsa li Ġesu jkun qed jistennik biex jitkellem miegħek? Għajnejn il-kurċifiss. Għajnejn Ġesu mislub huma ċċassati fuq il-missier. Ġesu jħares lejn il-missier biex jintelaq f'idejh u hekk titwettaq sal-aħħar ir-rieda tiegħu. Ġesu jerfa' ħarstu lejn il-missier biex jitlob maħfra l dawk li kkundannawh. Imma Ġesu jħares ukoll lejn dawk li qegħdin taħt is-salib, lejn dawk li kkundannawh għall-mewt hekk kera. Iħares lejhom bl-għajnejn ta' min qed ibati, imma fl-istess waqt bl-għajnejn ta' min jaf iħenn, jaħfer u jħobb sal-mewt. Matul ħajtu Ġesu ħares f'għajnejn ħafna nies, ħarsa profonda mimlija tama, kuraġġ, maħfra u mħabba. Il-ħarsa ta' Ġesu kienet tibqa' nieżla sal-qalb biex turi l-imħabba kbira li Alla għandu għal bnedmin. Issa immaġina li qiegħed quddiem mera tħares dritt f'għajnejk. X'tara miktub f'għajnejk? Kif tħares f'għajnejn il-membri tal-familja tiegħek u tinduna bl-imħabba u d-tbatija tagħhom forsi minħabba fik? Tinduna bil-preżenza ta' sħabek? Meta tħares lihom, tara biss dak li hu ikrah, dak li ma jogħġbokx? Jirnexxielek tara s-sabiħ fl-oħrajn? Kif tħares lejn it-tfajliet u l-ġuventur? Fejn tara li hemm bżonn l-għajnuna tiegħek x'tagħmel? Tagħti daqqatit jew iġġib skuża li għandek x'tagħmel? Xi jfittxu għajnejk meta tkun waħdek quddiem it-televiżjoni? U xi tfittex fuq il-mowbal jew fuq l-internet? Tfittex l-okkażjoni meta m'hemm ħadd miegħek id-dar biex tara l-pornografija? Ġieli ħajjart lil xi ħadd minn sħabek biex jagħmel bħalek? Qalb il-kurċifiss. Qalb Ġesu hija miftuħa beraħ minfuda bil-lanza, il-qalb ta' min iħobb, il-qalb ta' Ġesu li fiha nistgħu ninħasslu minn dnubietna, il-qalb miftuħa tas-Salvatur. Issa poġġi idek fuq qalbek. X'qiegħed tħoss? X'hemm miħabbat fil-qalb tiegħek? Taf tħobb? Veru tħobbhom lill-membri tal-familja tiegħek,
lil sħabek, lil kollegi, lil dawk li qegħdin jippruvaw jgħinuk? Kif qed tħobbhom? Kemm intiles li tbati biex tħobb verament? Rasek jibsa? Superva? Trid li kulħadd jagħmel dak li tgħid int? Tħobb tbatti? Id-dmirijiet tiegħek twettaqhom kif suppost? Tħobb tgħin anki jekk ma tkunx mitlub jew mitluba? Wara dan l-eżami tal-kuxjenza, ara jeħtieġlekx tmur tirċievi s-sagrament tal-qrar fejn permezz tas-saċerdot Ġesu japplika il-maħfra tiegħu għalik, dik il-maħfra li kisbitlek, li kisiblek meta ta' ħajtu u patta għal dnubietek fuq is-salib. Tista' wkoll titlob bil-qalb din it-talba quddiem Ġesu kurċifiss. Ruħ ta' Kristu, qaddisni. Ġisem ta' Kristu, salvani. Dem ta' Kristu, ħeġġiġni. Ilma tal-kustat ta' Kristu, aħsinni. Passjoni ta' Kristu, sabbarni. Ġesu ħanin, ismani. Fil-pjagi tiegħek aħbini. Tħallini qatt ninferet minnek. Mill-għadu ħażin ħarisni. Fis-sija ta' mewti sejjaħli. Ġewwa ħdanek ilqani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Talba tal-eluq. O Alla li tħobb u tħares il-kastità, li b'don tiegħek Santa Margarita tal-Ungerija għaqdet iż-żbuħija tal-verġinità u l-mertu tal-ħidmiet tagħha. Għatina nitolbuk li permezz tal-ispirtu tal-penitenza nisranija aħna nistgħu inġeddu l-integrità ta' ruħna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.